Jeżisti tħassib serju dwar jekk il-ħatrit tal-Gvern għal Persons of Trust humiex kostituzzjonalment korretti. Dan saħħu l-Ombudsman Anthony Mifsud fir-rapport annwali tiegħu għas-sena 2018 li ġie ppreżentat fil-Parlament. Fir-rapport intqal li l-interpretazzjoni tal-Gvern li dawn il-ħatriet isiru skont il-Kostituzzjoni hija skorretta għall-aħħar. L-Ombudsman saħaq li l-Kostituzzjoni ma tagħmel l-ebda distinzjoni bejn l-impjieg full-time u dak part-time fih dan l-amministrazzjoni pubblika. Għaldaqstant għandu riservi kemm tali impjieg huma legali. Huwa spjega li sal-2013 din kienet l-istess opinjoni tal-Kummissjoni għas-Servizzi Pubbliċi, esperti legali u awtoritajiet varji, madankollu kompla Mifsud din il-kwistjoni tista' tiġi riżolta biss mill-Qorti Kostituzzjonali. Din mhux l-ewwel darba li l-Ombudsman aċċena għal din il-kwistjoni hekk kif kemm il-darba saħaq li l-ammont ta' ħatriet ta' Persons of Trust fi servizzi pubbliċi irid jonqos. Jidher li l-Gvern donnu tilef il-kontroll u m'għandu l-ebda limitu. Għaldaqstant irridu jiġu introdotti emendi kemm legali kif ukoll kostituzzjonali. Finalment l-Ombudsman spjega li l-pożizzjoni tiegħu ġiet riflessa korrettament fir-rapport tal-Kummissjoni Venezja, jiġifieri li l-għażliet tal-amministrazzjoni preżenti ma jindirizzawx ir-regoli aktar ristretti li ġew introdotti lura fl-2004.